Malta reġgħet sabet leħena, il-leħen ta' raġuni, il-leħen ta' min jaf il-limitazzjonijiet tiegħu. Leħen ta' pajjiż li minkejja ċ-ċokon tiegħu mhu ser iħalli lil ħadd jgħaddi minn fuqu. Din id-dikjerazzjoni għamilha l-Prim Ministru Joseph Muscat fil-bidu tad-diskors tiegħu waqt laqgħa ġenerali annwali li saret il-ħadd filgħodu f'Bormla. Il-Prim Ministru Joseph Muscat stqarr li fil-Kunsill Ewropew pajjiżna beda bi żvantaġġ f'din il-kwistjoni għaliex gvern preċedenti firma ftehim li permezz tiegħu ċeda l-idea taqsim ugwali tal-peace u kuntenta ruħu fil-mument li seta' jagħmel xi ħaġa. Huwa qal li issa Malta qed taħdem qatih mingħajr preċedent. Fil-fatt pajjiżna ddeċida li joħloq moviment hekk kif Malta qed tagħmel sforz sabiex tħajjar pajjiżi oħra biex jingħaqdu magħna. Il-Prim Ministru ġibet l-attenzjoni li Malta s-soltu tkun waħedha jew inkella ma' xi ħadd ieħor tipprova tmexxi il quddiem il-kawża tagħha. Din id-darba s-sitwazzjoni kienet differenti. Nhar it-tnejn konna żewġ pajjiżi. Konna żewġ pajjiżi aħna u l-Greċja. It-tnejn fl-għaxija konna 3 pajjiżi. Aħna, il-Greċja u t-Taljani. Fi żmien 24 siegħa sirna 9 pajjiżi. Illi konna kollha leħen wieħed. Min xi ħaġa li ma kienx ser tkun diskussa spiċċajna billi l-Unjoni Ewropea ikkommettit ruħha l-ewwel darba li tibda tieħu d-deċiżjonijiet dwar l-immigrazzjoni stqarr il-Prim Ministru. Joseph Muscat spjega kif fil-Kunsill Ewropew kien hemm pajjiżi li jridu li jittrattaw din il-kwistjoni f'Ġunju iżda l-Prim Ministru saħa illi Ġunju kien inaċċettabbli. Bekk il-grupp ta' pajjiżi mbuttaw sabiex l-azzjoni tittieħed f'Diċembru. U fil-fatt f'Diċembru ta' din is-sena l-Unjoni Ewropea kommettit ruħha li jittieħdu deċiżjonijiet operazzjonali u dan huwa miktub iswed fuq l-abjad sostna il-Prim Ministru. L-Unjoni Ewropea għall-ewwel darba ikkommettit ruħha iswed fuq l-abjad illi jridu jsiru deċiżjonijiet dwar il-qasam tal-immigrazzjoni. Il-Prim Ministru spjega li pajjiżna ser jimbotta sabiex dawk in-nies li jiġu japplikaw għall-ażil u din it-talba tkun irrifjutata, dawn għandhom jintbagħtu lura lejn pajjiżhom u għandha tkun l-istess Unjoni Ewropea li trid tieħu ħsieb li dawn il-persuni imorru lura. Il-Prim Ministru qal ukoll li pajjiżna qed jipproponi u l-Kummissjoni Ewropea qed taqbel magħna li l-Unjoni Ewropea għandha tiftaħ ċentri f'pajjiżi Afrikani fejn il-persuni kollhom l-opportunità li japplikaw hemmhekk stess għall-ażil u jekk tkun irrifjutata t-talba dawn il-persuni kollhom inqas inċentiv sabiex jaqsmu. Huwa semma wkoll il-fatt li f'din il-kwistjoni sab l-appoġġ tal-Prim Ministri kollha Soċjalisti u stqarr li dan huwa sinjal b'saħħtu ħafna l-poplu Malti. Joseph Muscat saħa illi Martin Schulz li huwa l-President tal-Parlament Ewropew u li ser ikun il-kandidat sabiex ikun President tal-Kummissjoni Ewropea jinsab ma' pajjiżna fuq din il-kwistjoni. Aħna ninsabu fuq in-naħa tas-sens komun, fuq in-naħa tan-nies. L-Oppożizzjoni fis-snin li għamlet fil-Gvern qatt ma resqet qrib illi twassal leħen Malta b'mod sod daqskemm qed immexxu bħalissa dan il-leħen għal pajjiżna. Il-Prim Ministru qal li f'din il-kwistjoni aħna ninsabu fuq in-naħa tas-sens komun u tan-nies. L-Oppożizzjoni fis-snin li għamlet fil-Gvern qatt ma resqet qrib biex twassal leħen Malta fis-sod bħalma wasal dan il-Gvern bħalissa.